Human Like You hija l-kampanja nazzjonali li nieda l-Gvern Malti dwar it-traffikar uman. It-traffikar uman huwa realtà li qed jolqot id-dinja kollha, inkluż lil pajjiżna, anke jekk mhux daqshekk komuni, u għalhekk din il-kampanja għandha lan li tqajjem kuxjenza u eventwalment teduka lin-nies dwar dan il-fenomenu li kull ma jmur qed isir iżjed komuni. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Palazz tal-Inkwiżituri ntqal kif it-traffikar uman mhuwiex relatat biss mal-prostituzzjoni, iżda wkoll ma' xogħlijiet oħra bħal dak tal-ospitalità u anke l-kostruzzjoni. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi Ċittadinanza u Simplifikazzjoni Amministrattiva Giulia Farrugia Portelli qalet li fix-xhur li ġejjin il-Gvern ser jippubblika l-konsultazzjoni pubblika, il-White Paper dwar it-traffikar uman u l-prostituzzjoni. L-antan huwa li din il-kampanja edukattiva tkun il-bażi tal-riforma kollha. Bażikament li l-ewwel nispjegaw lil pubbliku Malti x'inhu traffikar uman biex fil-ġimgħat li ġejjin meta mbagħad nniedu il-kampanja tal-konsultazzjoni pubblika jekk verament irridu li tkun konsultazzjoni li l-pubbliku jipparteċipa, li l-pubbliku rridu nispjegawlu. Il-ħsieb tagħna huwa li din is-sena stess il-konsultazzjoni pubblika fuq traffikar uman u l-prostituzzjoni tkun varata. Din il-kampanja li se tkun qed tolqot kull settur tas-soċjetà u fost oħrajn se tinforma lil poplu dwar kif wieħed jista' jintebaħ persuna li tkun qed tiġi traffikata permezz tal-imġiba ta' dak li jkun u l-espressjoni ta' għajnejja fost l-oħrajn. Il-kampanja se tkun qed ħares ukoll lejn possibilitajiet usa. Imma ċertament mhux neċessarjament għax m'għandniex kull tip ta' traffikar possibbli preżenti f'pajjiżna ma nedukawx lill-familji tagħna. Pereżempju f'Malta qatt ma kellna tfal li jinħatfu jiġu traffikati f'pajjiż ieħor għall-organi tagħhom, imma jiena nixtieq li t-tfal tagħna jkunu preparati. Dik id-darba darbtejn fis-sena li se jisifru mal-ġenituri tagħhom u jkollhom stediniet minn nies li ma jafux biex imorru magħhom għal liema raġuni u għal xiex għandna ngħidulhom le, nispjegawlhom bil-lingwa tat-tfal u se naraw li din il-kampanja se tkun qed timraħ ukoll fl-iskejjel bil-mod ikkuluriti li jwassal il-messaġġ lit-tfal tagħna. Is-Segretarju Parlamentari Giulia Farrugia Portelli qalet li dwar il-ġlida kontra traffikar uman dan il-Gvern għandu mandat ċar u b'saħħtu sabiex jipproteġi l-vittmi ta' traffikar uman. Qalet ukoll li l-istatistika qed turi li madwar id-dinja aktar minn 40 miljun ruħ qed jiġu traffikati u għalhekk Malta trid tilqa' kull possibilità. Il-konferenza tal-aħbarijiet ġiet indirizzata wkoll mis-Sur Giovanni Brezan mill-Organizzazzjoni Internazzjonali tal-Immigrazzjoni fejn faħħar l-isforzi tal-Gvern Malti biex jiġġieled din it-tip ta' kriminalità organizzata. Brabta ma' din il-kampanja ġie imniedi is-sit trafficking.gov.mt. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.